Mela, ejna bżu għal-parti mistika ta' dan il-dokument. Spiegalna naqra. Dal-annex, Annex fuq 2. l-impaġna, Annex 2? Annex 2. L-aħħar paġna. L-aħħar paġna. Letteralment. Il-coup de gra. Mela, bażikament, prova spiegħa. Paġna ta' qabel 10. Mux daqsek faċli biex wieħed jifima, pero jekk noħduha bil-mod, forsi jirnexxilna ninterpretaw għax trid naqrajnuna viżwali naħseb Kellek kurzità għal-għodu fuq. Hija xi stramba to say the least. Mela, aħna konna ngħidu qabel li l-local plan jirregola l-użi li tista' tagħmel u l-oli. Sewa. Smaħa sew di ħipi. Mela, Għalik di. forsi biċċa li qbist hija li local plans ikun fihom policy text, ġifieri, u żewġ mappep. Ġifieri jkollok mappa bil-land uses u mappa bil-building heights, bil-kuluri. Sewa. Aħdar hekk u blu. U sfarek. Issa. Il-local plan, dan approvat mill-Parlament, il-Parlament approva il-local plans, dak huma strumenti approvati mill-Parlament. Issa. Jekk jiena f'dit triq il-Parlament qal li nista' nibna 4 floors, suppost 4 floors. Sewa. Issa. Fi-2015 daħlet din it-tabella f'dan id-dokument li ma kienx fil-public consultation, ma kienx fil-public consultation, kien ħareġ public consultation dak iż-żmien kien DC14, ma mbagħad laħaq qabżet is-sena bidlu sar DC15. U fil-public consultation din ma kienet tidher imkien. Wow, mate. Mela, mbagħad wara li ħarġet il-public consultation, eċetera, ħareġ id-dokument u ħarġet biddit tabella fuq wara. Ħadd qatt ma kien ra. Issa, x'tagħmel din it-tabella? Tagħti interpretation tal-building heights li hemm ġol-local plans. Interpretation. Issa. 4 floors, tifhem anti 4 floors? 4 floors, Kemm jiġu? jien kont bih proprjetà blu. 4 floors, 2.8 meters il-waħda jien għamlhom 3 metri, 4 floors. Le, sal metri. 4 floors tifhem anti, ġifieri. 4 solari? 4 solari. Ija ta'. M'hemmx tifhem le, għandek bżonn Sebna sal. għandek bżonn interpretation għalija. Le, sebna sal. Però dina tatna interpretation. Issa, l-interpretation hija translation tagħha in meters. Sewa, issa. Mela, it-tabella fija rows 1, 2, 3, 4 floors, per esempio, 5 jibqgħu ta' line, u mbagħad hemm 3 kolonni. L-ewwel kolonna hija l-oli in meters jekk għandek jekk qed tiżviluppa ferja fejn ma tistax tagħmel basement, li fil-verità dik il-kolonna għal xejn qiegħda x'imkien ma Malta ma Kullu kien tista' tagħmel basement għaw Mbagħad it-tieni waħda hija fejn tista' tagħmel basement u t-tielet waħda fejn tista' tagħmel semi basement. Issa. Mekk għandek il-local plan jgħidlek li inti tista' tagħmel 4 floors. Sewa. Meta ngħidu 4 floors plus il-penthouse dejjem. 4 plus 1. 4 plus 1. Plus 1 dejjem, all right. Dik ġiet translated għal 22 meters. Sewa. Ġifieri inti tista' tilħaq flok 4 floors għamluha inti tilħaq 22 meters issa fejn għandek fejn miktub fil-local plans 4 floors. Il-quċċata tal-penthouse Il-qoċċata tal-bini sewa. ma jistax jaqbet 22 meters. Sewa. Ġifieri mill-bankina sal-qoċċata tal-bini jiġu 22 meters. Eżatt. Sewa. Issa, 22 meters, issa, waħda l-affarijiet iddaħlu ġol local plan kienet l-obbligu li aħna nagħmlu ċint madwar il-bejt. Qabel, fid-DC07 u ta' qablu, kien projbit li nagħmlu ċint madwar il-bejt. Sewa. Meta daħal DC15 ġi obbligatorju għal-buwa. Issa, ġifieri inti taqbad 22 meters, u ċint ovvjament huwa minimum 1 meter. Sewa. Issa, taqbad 22 meters naħħi 1. Sewa. Jibqa' għalek 21 meters. Sewa. Issa, oli ta' solar normalment huwa kemm? 2.8. Ngħidu 3 għad-dritt. Mela taqba 21. Nagħmilha faċli għalik sewa. 21 division by 3. Kemm jiġu? 7 solari, bro. 7 solari. Minn 4 ġejna 7. Eżatt. Interpretation imma.